Bosta NGOs mhumiex kuntenti bis-sitwazzjoni tal-kostruzzjoni f'pajjiżna, speċjalment wara li l-Awtorità tal-Ippjanar ddeċidiet li taqleb ta' taħt fuq deċiżjoni tal-Qorti tal-Appell u approvat żvilupp li kien meqjus bħala illegali u mhux skont ir-regoli tal-Ippjanar. Fi stqarrija laqdiet qalu li din id-deċiżjoni mill-Awtorità tal-Ippjanar kienet waħda abbużiva u l-fatti li l-Awtorità tal-Ippjanar tħoss li tista' taqleb id-deċiżjoni ta' qorti mhijiex aċċettabbli. Fi kliem laqdiet stess dan huwa konferma tal-bżonn ta' riformi kbar għaliex l-istat ta' dritt għandu bżonn jitħares, speċjalment f'dak li għandu x'jaqsam mal-ambjent u l-ippjanar tal-ibliet, u minkejja li fi stqarrija reċenti l-Ministru għall-Ippjanar Clint Camilleri wiegħed bidliet fil-liġi, l-NGOs insistew illi għadu mhux ċar kemm dawn is-suppost bidliet u mhix se jsolvu l-problemi tal-pajjiż. Għalhekk huma talbu għal laqgħa urġenti mal-Prim Ministru Robert Abela u mal-Ministru tal-Ippjanar biex jiddiskutu proposti sabiex tissaħħaħ il-liġi tal-ippjanar u li dawn ikollhom perjodu ta' żmien biżżejjed. It-talba saret minn BirdLife Malta, din l-Art Ħelwa flimkien għall-Ambjent Aħjar, Friends of the Earth, Awdix, Moviment Graffiti, Nature Trust Malta, Ramblers Association, The Archaeological Society Malta, Wirt Għawdex, Azzjoni Tuna Art Nalura, Għaqda Residenti ta' Rendi, Għaqda Storja u Kultura Bir-Żebbuġa, Marsa Skara Residents Network, Marsa Xlok Heritage, Natur Nadif, Residenti Beltin, Slima Residents Association u Wirt Iż-Żejtun.